Pajjiżna fakkar 43 sena minn mindu Malta saret Repubblika. Sinifikanti f'dan il-jum kien id-diskors tal-President ta' Malta, Marie-Louise Coleiro Preca. Innutat li l-aħħar 12 xahar kienu movimentati ħafna fin fuq naħa kellna u għandna biex inkunu kburin bit-tkabbir ekonomiku li kisbiet ta' aktar drittijiet ċivili u fuq in-naħa l-oħra affaċċjajna l-qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia illi ħalla konsegwenzi ta' ħsara f'pajjiżna u lilin. Sena li ġabet magħha anke partiġjaniżmu sfrenat. Min hawn sostniet li jekk bħala poplu nispiċċaw nemnu li dritt tas-saltna għandu jisboq lis-saltna ta' dritt, allura diffiċli li s-saltna ta' dritt tissaħħaħ u tieħu posta bħala l-element ewlieni f'demokrazija b'saħħitha. Għalhekk reġgħet appellat biex jinbeda l-proċess tat-tiġdid kostituzzjonali. Nistenna li l-proċess tat-tiġdid kostituzzjonali ikun mument edukattiv għal kulħadd. Fil-waqt li l-punti legali għandhom jintqalu jitnaqxu. Il-proċess tat-tiġdid għandu jkun riflessjoni kontinwa u parteċipattiva dwar xi tfisser li wieħed jgħix f'demokrazija b'saħħitha fis-seklu 21. U kif id-demokrazija tagħna għandha tibqa' tissaħħaħ b'istituzzjonijiet li jiksbu il-fiduċja ta' kulħadd. Fil-waqt li esprimiet is-solidarjetà tagħha mal-ġurnalisti, innutat li żviluppi li seħew fl-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, żviluppi li fi kliema għandhom jagħtu tama. Għandhom jagħtuna bidu ta' tama biex issir ġustizzja. Irrid nieħu l-opportunità biex nagħti ħajr lill forzi tal-ordni f'pajjiżna u wkoll lil dawk l-aġenziji barranin li taw lajnuna biex jibda jkollna xaq ta' dawl fuq dan il-każ makabru. Tennit l-importanza li bħala poplu nifmu li l-libertà tal-espressjoni mandaqat tissir libertinaġġ. Il-President kelmet dwar kif qed tinbet kultura ta' vjolenza verbali. U nappella lil poplu kollu biex nibatu sinjal ċar li mhux se nittolleraw atteġġjament u kliem li jeddet id-demokrazija bid-disprezz lejn xulxin. Nemmen li bekk id-demokrazija tagħna tkun tista' tkompli tissaħħaħ. Il-President kelmet dwar oqs moħra fosthom il-pjaga ta' droga u l-prostituzzjoni kif ukoll l-ugwaljanza, s-solidarjetà, il-ġustizzja soċjali u oħrajn. Fit-tmiem id-diskors ħeġġet sabiex inkomplu naħdmu hekk kif għandu jkollna t-tama għax flimkien kapaċi nolew il-fuq mill-preġudizzji, id-differenzi u l-partiġjaniżmu. Għandu jkollna t-tama li ġdiġà ksibna suċċessi kbar. Għandu jkollna t-tama għaliex bħala poplu magħrufin għal valur tar-reżiljenza li dejjem għenna biex nelbu l-sfidi. Ejjew eżiss Maltin u Għawċin inħarsu b'kuraġġ lejn il-futur għax konvinta li kapaċi faqda sħiħa bejnietna nagħmluh futur isbaħ. Intant jum ir-Repubblika tfakkar ukoll bil-parata annwali b'kontingenti tal-Forzi Armati ta' Malta akkumpanjati mill-banda li mxew sa Pjazza San George fil-Belt Valletta. Preżenti kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mas-Sinjura tiegħu Michelle Muscat u personalitajiet distinti u mistednin oħra f'pajjiżna.